Iċ-ċittadinanza hija tagħna il-koll u għalhekk huwa l-obbligu ta' kulħadd illi jqum u jgħid jien lest niddefendi iċ-ċittadinanza tagħna. U għalhekk jiena fid-diskors tiegħi nhar it-tnejn ftakart u fakkart fil-poeżija sabiħa ta' Rużar Briffa, Jum ir-rebħa, u l-kotra għamed f'daqqa u għajtet jien Maltija. Miskin min ikasbarni, miskin min jitħaq bija. Ek edha tajt il-kotra Maltija. Din weġġatni wisq. Ġurnal Franċiż. Offerta speċjali. Siru Maltin bi prezz imkisser. Immiskom tistħu. Aħna l-poplu Malti, aħna ma nimbijawx b'offerta speċjali. Malta is a magnet for the mafia. Xaru kaza, għataw xaħat minkom jemmen lill-Prim Ministru meta qal illi rrid nagħmilkom l-aqwa fl-Ewropa. Għamluna l-ar fid-dinja.